kieku ma għalaċ dal-pis li id-diriġietni nimxi f'dil triq, forsi kont nagħmel xi ħaġa oħra li kelli f'rasijien. Ma kontx deċiż li nidħlu fil-linja tar-restaurant u għadda pitata fil-lukandi, imma id-destin ikun miktub forsi jew ma nafx. U sibna ruħnek qegħdin fil-mument fil-proċess ta' applikazzjoni u nibdew mill-lukanda li għandna San George biex nagħmlu xi ħaġa speċjali. Qed inbiddel dik il-lukanda minn 5-star għal verament 6-star xi ħaġa bħal li għandna f'Londra. Ma kienx żmien faċli u l-ikbar żmien imbagħad perikolus kien meta saret iċ-changeover. Ġifieri jiena hawnhekk inħossni grat lejn il-mod kif il-gvern mexxa il-politika ta' dak il-perjodu. Ma nistax ninsew il-riski enormi meta tiftakar ta' dak iż-żewġ ajruplani li ġew. Kieku aħna konna bħala management company, tabgħod titla' u meta jispiċċa tarġa' tiġi. Imma aħna kena dil-konċern u tinsiex illi qegħdin hemm. Hekk inti tagħmel xi ħaġa li ma joġobx dak li ma ta' dwarek, allora tittimxi tightrope.